fuq social media qed jgħidu jiena kontra l-Maltin, sa jiena kontra l-Maltin meta ivvintajt jien flimkien moraj l-istrina illi tiġbor miljuni ta' flus biex jgħinu lil poplu Malti wawċi fil-bżonn. Jiena aħna kontra l-Maltin meta kull sena f'Xarabank niġbru għal Puttinu u bil-flus tħallsu il-flets illi fihom imorru il-Maltin u l-Awċina għal-kura. Jiena aħna kontra l-Maltin meta ġimmatejn ilu ġbarna l-fuq minn 80,000 sija ta' volontarjat. Il-min se jgħinu daw, mhux lill-Maltin u lill-Awċin. Jiena kontra l-Maltin meta 20 sena ilu vvintaj dal-programm jisbu Xarabank fejn il-Maltin u l-Awċin imorru u jgħidu dak li jridu. Kontra l-Maltin meta kull sena ngħinu l-Caritas Malta, id-Dar tal-Providenza Malta, l-Hospice Malta, l-Inspire Malta, Dar il-Kaptan Malta, Richmond Malta u nista' nibqa' dej. Jiena nażel inħalli il-fatti jitkellmu waħedhom.